b'dak li ngħidulhom l-attivitajiet ta' qabel il-festi tal-Indipendenza fejn naraw li l-partit ikun qed jagħmel numru ta' attivitajiet fosthom dialogi, diskussjonijiet, rotta tal-arti, jinżel anka biżjarat flimkien mal-Prim Ministru fuq il-postijiet tax-xogħol. Dak li jkun hemm fuq il-palk prinċipali, il-konkors Kanzunetta Indipendenza li llum daħal fil-21 edizzjoni tiegħu mhux biss qegħdin noffru pjattaforma ta' spettaklu ta' talent Malti f'dak li huwa l-kanzunetta u l-mużika, imma anki f'dik li hija l-arti. Nappellaw lill poplu Malti biex jiġi u anke f'ambjent ta' familja, f'ambjent ta' festa nkunu nistgħu inħarsu, niċċelebraw mhux biss dak li ksibna, imma anke b'mod partikolari inħarsu għal ġejjieni. Il-politika tal-Partit Nazzjonalista qiegħda tiffoka fuq 3 pilastri prinċipali, ix-xogħol, is-saħħa u l-edukazzjoni. Huma dawn it-3 pilastri li jħarsu lejn l-iżvilupp sħiħ tal-persuna, l-iżvilupp sħiħ ta' pajjiżna li jrid ikompli jimraħ il-quddiem.